Ma jimpurtax kont nippreferi bil-wireless aw bil-cordless imma insomma li ftehmu xorta laqwa li tisemgħu. Ma jimpurtax, ħalli ma jimpurtax. Nirranġaw hekk. Riflessjoni qasira ħafna. Ikolkom biżgħat fit-tqala jew le? Tgħidu li x'in tagħmilha tagħmel din il-mistoqsija. Taf għax qed nagħmilha il-Vanġelu jitkellem fuq il-biżgħat, proprju għalhekk qed nagħmilha. Oh, grazzi. Thank you. Effiċjenti. Il-biżgħat tiegħu kulħadd għandu l-biżgħat tiegħu. Imma naf li intom ikolkom il-biżgħat tagħkom. Jgħidu moddejthom imma jgħidu li fil-Bibja hemm 365 darba il-kelma la tibżax. Hekk jgħidu xi ħadd għoddu. Ifisser biex ngħidu hekk waħda għal kuljum. La tibżax. Jien naħseb li għandna bżonn 365 la tibżax kuljum, mhux waħda għal kuljum. U hekk għax naħseb li l-biża' jaħkimna spiss. Li l-ewwel wieħed ta' ġifieri jara taħsbu ħatmu imjun mill-biża'. Però il-psikoloġi jgħidulna illi minn 10 biżgħat li jkollna minn 10 waħda biss tkun possibbli ikollha raġuni għalfejn nibsew waħda biss minn 10. Din diġà tagħmlilna ħafna kuraġġ mhux hekk? Ġifieri 9 darbiet nibżew għal xejn, 9 darbiet. Imma ħammorru fuq id-darba li nibżew. Isqu jagħmlilna stedina, kont se ngħid jiċċalenġjana, imma jiċċalenġjana ta' veru ta' għax jgħidilna li anki meta jkollna għaliex nibżew, l-apostli kellhom għaliex jibżew, kellhom għaliex jibżew, dawn kienu jmorru jipritkaw, jew jitkellmu fuqu, u jispiċċaw ħażin jew ħaġruhom jew jajruhom xi koċċ, jew jibatuhom, keċċuhom, jiġru warajhom u jgħidilhom tibżewx. Ġesu qiegħed jisfidana llejla hekk u qiegħed forsi jisfida lilkom, mod speċjali intom li qegħdin u xek, din l-esperjenza sabiħa. Imma fl-istess ħin delikata. Qiegħed jisfidana biex nafdaw ħafna fih. U jien nemmen li intom qegħdin hawn għax tafdaw ħafna fih. Mhux se ntawwal, żewġ affarijiet se ngħidilkom. Please, tinsewx li ġo fikom intom qegħdin iġġorru tarbija imma rigal, qegħdin iġġorru rigal, don. U tinsew qatt li dak li għandkom fikom huwa rigal, mhux proprjetà. Huwa rigal, u tantu intom tafu li huwa rigal għaliex tafu għax kieku huwa proprjetà, kieku tgħid tagħmel b'kull mod għax jiddependi minnek, għax tista' tikkontrolla, tagħmel b'kull mod li tiġi kif trid int il-ħaġa, li tiġi preċiż kif tixtieqha int kieku proprjetà, imma mhux proprjetà, u rigal, don. Ħanejdilkom dejna, issa l-grazzja tal-la donnu dbiet xi ftejt il-biża' tal-abort minn pajjiżna, għalmenu għalissa ħanejdu hekk. Imma min iqis, min irid gowli għax iqis it-tarbija bħala proprjetà, mhux bħala don, mhux bħala xi ħaġa persuna għalija. Dik tiegħek imma mhix tiegħek, tiegħek u mhix. Ant mhix tiegħek li int ma tistax li trejt anki bħalissa bija, ma tistax tneħħi fejna fien il-preokkupazzjoni li għandek fuqha kieku tiegħek tneħħihom dawk għax tista' tikkontrolla u tiddetermina int. Imma mhix tiegħek. Ħanejdilkom din għal kemm sabiħ. Intom, bo speċjali n-nisa, jien nemmen li għalhekk in-nisa faċli għadhom iktar biex jemnu milli aħna l-irġiel. Intom li iktar faċli biex tagħmlu l-mixja tal-fidi, aħna l-irġiel naqra iktar slow, iktar. Imma taf
Għax jien nemmen illi f'din l-esperjenza li qed tagħmlu qegħdin iġġorġu fikom tarbija li hija tagħkom imma mhix tagħkom, qegħdin qrib ħafna, qegħdin tmissu ħafna. Tafu ma xiex? Qed tmissu ħafna ma' Alla. Qegħdin tmissu ħafna ma' Alla. Alla qiegħed jinqeda bejk biex joħloq ħajja ġdida. Tgħidu li bir-raġel mhux ukoll, ir-raġel ukoll. Imma r-raġel ftit minuti biex ma ngħidx ftit sekondi, imbagħad irid josserva minn barra. Qiegħed jiġri mhux bħall-om. L-om tgħix kollox minn ġewwa, minn nfisha. U ħanejdilkom intom l-ommijiet. Sentenza li smajta u veru oġbitni. Illi Alla fil-każ tagħkom u om tat-tarbija tagħkom magħkom u aktar minnkom. Għax hu qiegħed jinsiġa ġol ġuf tagħkom, u qiegħed ġo ġufkom, u qiegħed jgħinha bil-mod il-mod tikber, tiżviluppa biex jasal il-mument jekk Alla jrid li tkun tista' toħroġ mill-ġuf tagħkom u tgħix u tkun ħajja oħra sabiħa, warda oħra sabiħa fuq l-art. Allura Alla qiegħed jaħdem miegħek, jitfit miegħek bħalissa f'dan iż-żmien biex issir din xi ħaġa kbira u sabiħa. Kemm hi xi ħaġa kbira u sabiħa dejn. Hija esperjenza inħeġġixkom biex ma tinsewiex. Aħna din l-irġiel ma nxommuwiex. Titkux bija. Naħseb li qiegħda fuq Facebook il-quddiesa, imma ma jimpurtax. Titkux, pero jien jekk ngħid ftejt għan-nisa taf kif ngħid għax ngħidejk esperjenza li aħna l-irġiel m'hemmx ċans nagħmluha. U tanti esperjenza naħseb jien qawwija u kbira. Hekk għalhekk nawguralkom minn qalbi hekk l-ewwel nett li kollox imur kif tixtiequ għax naf li dik hija l-ikbar preokkupazzjoni. U se nitlob lil mulej magħkom biex verament jagħtikom il-qawwa u l-għajnuna li għandkom bżonn. Imma nawguralkom li tafdawh lil mulej, li tafdawh. Afdawh, kultant jgħaddina minn ħafna kummedji, minn ħafna problemi, minn ħafna diffikultajiet. Imma ma jħallikomx weħidkom, ma jħalliniex weħidna. Għalhekk please, afdawh. Nawguralkom.